Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet uffiċjali tal-Festa Nazzjonali ta' Jum il-Vittorja, il-Kumitat Festi Nazzjonali taġġieħu poġġa kuruni tal-fjuri mal-monumenti li jfakkru l-vittmi tat-tieni Gwerra Dinjija. Il-kuruni tal-fjuri tpoġġew miċ-chairperson tal-Kumitat Festi Nazzjonali ghall-ewwel li kienet akkumpanjata mis-Segretarju tal-Kumitat Franz Ripart u mill-Koordinatur tal-Kultura Anton Micheli. Il-kuruni tpoġġew mal-monument tal-Vittorja tal-assedju l-kbir fil-Birgu, kif ukoll fil-Forti Sant'Angelo u fiċ-ċimiterju ta' Santa Marija Addolorata f'Raħal Ġdid biex ifakkru l-vittmi nsara tat-tieni Gwerra Dinjija midfunin hemm. Sa dan it-tant il-ġimgħa filgħaxija jkomplu l-attivitajiet b'serata kommemorattiva f'misraħ l-assedju fil-Belt Valletta. Matul is-serata se jittella programm mużiko letterarju bil-parteċipazzjoni tal-banda tal-Forzi Armati. Ghall-ewwel, iċ-chairperson tal-Kumitat tal-Festi Nazzjonali, stqarriet li ċ-ċelebrazzjonijiet tal-Vittorja jkomplu s-sibt b'qudiesa pontifikali li ser tkun qed issir għall-ewwel darba fil-Bażilika ta' Marija Bambina fl-Isla u mhux fil-Belt bħal snin ta' qabel. Sallum għandna 4 parroċċi li huma fir-roster li jiffesteġġjaw it-twelid tal-Madonna li huma tal-Isla li bdejna biha. Tan-Naxxar, tal-Mellieħa u tax-Xahar Għawdex. Il-qofol jintlaħaq il-ħadd f'Jum il-Vittorja meta ser tittella ċerimonja ta' tifkira mill-eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta u bl-attivitajiet li jilħqu l-milja tagħhom bir-regatta organizzata mill-Kunsill Malti għall-Isport fil-Port il-Kbir.